Il-bjerħ waħda mill-aħwa batet li email u għalt li għarx jidillek minn dis-sentenza illi rajt fuq Facebook. Kristjana suppost, illi kitbet jiena nagħti permess l-Alla biex ifejjaqni. U għettar xitridu jidir li jiena, jew din il-persuni hija miġnuna, jew ignoranta totalment dwar l-iskrittura, jew inkella qed tidaj. Il-fatt l-idea ta' bosta nies kif ħarsu li Alla huwa wieħed degradenti ħafna għal Alla. Ibaxxuh u iġibuh bħal kieku wieħed minna. Jew għar bħal kieku nitkellem preferenza, bħal kieku huwa kelb illi bil-ċinga nistgħu ntawlu ilu u nqasru ilu skont kif jogħġob lilna. Nagħti permess lill-Alla biex ifejjaqni. Hija xokkanti, hija disgrazzja illi hawn nies illi wkoll jippretendu li huma Kristjani u jitkellmu b'dal mod. Fuq xi ħaġa li fejqan fiżiku, aħseb wara. Aħseb wara, jekk ikollna nitkellmu fuq affarijiet jerġa' aktar importanti fejn tidħol kif se naslu biex aħna ngawdu l-maħfra tal-Alla. Mhux biss il-fejqan tiegħu, imma il-maħfra tiegħu. U allura lotja tal-ħajja eterna u t-tama tal-ġenna. Jew fi kliem ieħor, konna nitkellmu dwar il-konverżjoni, dwar kif aħna b'xi mod jew ieħor fejn qabel il-ħajja tagħna kienet mingħajr Alla, jew l-attal konna nfittxuh meta jaqblilna, jew meta għandna bżonnu, imma kienet bażikament mingħajr Alla, issa dorna lejh bis-sinċerità tal-qalb u nistqarru illi nħobbuh u rridu li naqduh, rridu li u jkun il-bidu t-tmiem tal-fidi tagħna u l-għena u l-barka kollha tagħna tkun ta' bil-ħafieħ. Il-konverżjoni hija suġġett kif nasab jiena tafu daqsi importantissimu il għaliex hemmhekk għandna il-turning point, l-istadju meta minn nies li qegħdin naħarbu minn Alla induru lejh. Induru lejh. U din il-tip ta' lingwaġġ konverżjoni tfisser dawrien lura. Dawrien lura. Dak tip ta' lingwaġġ il-Bibja tużah regolarment u tajjeb li nużaw aħna wkoll il-fatt li l-bniedem idur lejn Alla. Jien dort lejn Alla. Dik hija sentenza li taqbel ma x'tgħallem l-Iskrittura. Pereżempju, fl-Atti tal-Apostli għandna diversi każijiet fejn għandna l-Kristjani qegħdin xandru l-Vanġelu u qid il-mulej kienet magħhom u numru kbir emnu u daru lejn il-mulej. Qegħdin naraw hemmhekk il-konverżjoni. Daru lejn il-mulej. Ġifieri minn nies pagani saru Kristjani, minn nies illi ma kellhomx l-għarfien ġenwin tal-Alla, issa talmu illi jadurawh fl-ispirtu u fil-verità u jservu lilu waħdu. Aktar quddiem fl-Atti 14 naqraw ukoll il-Pawlu l-Apostlu illi qiegħed iwaqqaf lin-nies milli jadurawh u joffrulu sakrifiċċju ħasbuh li huwa xi Alla, kien għadu kif għamel miraklu. U Pawlu u Barnaba bdew jgħidulhom il dawn nies jarġiel għax qegħdin tagħmlu dan, aħna wkoll bnedmin li ħossu bħalkom u qegħdin inxandrulkom biex idduru minn dawn il-fruat lejn Alla l-ħaj li għamel is-sema, l-art, il-baħar u kull ma fihom. U dik l-konverżjoni illi minn fruat, minn ħajja ta' frua, minn ħajja bla siwi, minn ħajja fejn inti qiegħed tadura l-istatwi, fejn inti għandek moħħok mimli bil-materjaliżmu, jew mimli bl-ambizzjoni personali tiegħek, bl-idolatrija allura, dur lejn Alla l-ħaj, il-ħallieq tas-sema u l-art. Dak Alla illi fil-provvidenza tiegħu iriġi u jiggverna kull sekonda ta' ħajjitna fl-univers kollu tiegħu. Għal darb'oħra, idduru, Pawlu qed jinkoraġġihom biex intom għandkom idduru minn dawn il-fruat lejn Alla il-ħaj. U
silta li rajna dal-għodu, Pawlu l-Apostlu qed ifakkar l-insara f'Tessalonika u qiegħed jgħidilhom memorji sbieħ tiegħu meta mar Tessalonika u x'għandha l-Evanġelju u jgħid li aħna huma stess jgħidu fuqna x'daħla kellna fostkom kif dortu lejn Alla mill-idoli biex taqdu l-Alla ħaj u veru. Għadar buħranna imsemmija l-konverżjoni. Dortu mill-idolu xħallejna warajna il-zibel. Dak li ma kienx jiswa. Indunajna li aħna konna qegħdin nitimgħu lilna nfusna bl-irmiet. Baffariet li ma mlunniex ġid, anzi deni. U dorna minnhom lejn Alla biex naqdu l-Alla ħaj u veru. Wallu għaddan l-inkroċju, din il-crossroads. Il-fatt li minn mixi f'din id-direzzjoni induru lura lejn Alla u narfu illi iva hemmhekk ta' bilħaq fih tinsab lena kollha tagħna. Ġesu jagħmilha ċara f'Mattew 18 vers 3 fejn jgħidilna tassew ngħidilkom illi jekk ma tikkonvertux u ssiru bħal tfal ċkejknin b'ebda mod ma titlu fis-sat l-asmawiet. Jidqasek importanti li aħna f'xi stadju ta' ħajjitna, meta kunu żgħar, ġuventur, adulti, xjuħ, ma importanti illi nikkonvertu. Illi ndurru li Alla. Jessu deskrivja li nsiru bħal tfal ċkejknin, dipendenti, tfal ċkejknin u dipendenti fuq il-ġenitur tiegħu. Jaraf illi hija xi ħaġa naturali għalih illi qed jafda ruħu f'min qed jipprovdilu. U Ġesu qal jekk ma tikkonvertux. Però hekk dina għad nistudja din il-kelma. Tikkonvertux, proprio jekk ma ddurux. Dik li tfisser il-kelma li għandna, jekk ma ddurux. Però jerġa' hija fil-passiv, titfixklux hawnhekk. Ġifieri fil-versens tal-kelma Ġesu qal jekk ma tkunux imdawrin. Tarfu d-differenza? Jekk ma tkunux imdawrin, ġifieri jekk ma jkunx hemm xi ħadd ieħor li idawwarkom hu. Ma s'issa rajna u bir-raġun u iva naqblu perfettament li n-nies iduru li Alla. Ma Ġesu qed jagħtina isa ħjiel aktar profond, xi ħaġa aktar sostanzjali, xi ħaġa aktar x'qed jiġri wara kwinti. Aħna naraw in-nies li minn nies profani u li m'għandhom ebda interess fi ħwejjeġ spiritwali, tajjeb, jitqanqal fihom dan l-interess u iva jsiru tixxib li ta' Ġesu Kristu. Dik il-konverżjoni. Ġesu qed jgħid jekk ma tiddawrux. Jekk ma tiddawrux. U mhux waħdu fil-li jgħid hekk. L-ewwel ittra ta' Pietru, kapitlu 2 vers 27. Pietru jgħidilna fil-qosor x'inhu l-Vanġelu ħaġa. U nnifsu, Ġesu nnifsu, tabba bid-nubietna sa fuq is-siġra, is-salib, sabiex aħna mejtin għal dnubietna ngħixu għal ġustizzja. Bil-ġrieħi tiegħu intom kontu mfejqa għax kontu bħannaċ mitlufa, immissa treġġajtu lura jew iddawwartu lura lejn ir-raj u s-sopristant ta' ruhkom. Għal darba oħra Pietru qiegħed jgħidilna x'inhi l-vera realtà. Ta' bilħaq naraw bajnejn għan-nies li qegħdin iduru li Alla u nifirqu u nitennew. U f'dan ix-xogħol ħana involuti fid-diversi ministeri tagħna biex bħalma aħna gawdejna l-maħfra tagħna nixtiequ l-ħadd ieħor ukoll jirrikorri għand Ġesu Kristu sabiex fih isib il-milja tal-barka u l-ħajja eterna. Pietru u Ġesu qegħdin jagħmluha ċara hawnhekk illi intom iddawwartu lejn ir-raj u l-assis ta' ruħkom. U allura jekk aħna konna inħarsu madwarna ngħidu hemm diversi bnedmin u diversi nies li nafuhom, tajjeb, ma jiddependix minnhom allura bħalli kieku għandhom xi abilità nattiva fihom jew xi intelligenza li ħadd ieħor m'għandux, illi bija jew b'xi riżoluzzjoni qawwija fihom li jirnexxilhom irabbu fihom infushom. Huma minnhom infushom iduru li Alla.
Il-każ huwa aktar minn hekk. Il-fatt li bħalma qal Ġwan il-Battista fiċ-ċar kristall fiġ-Ġwanni 3 vers 27 jgħidilna wieħed ma jista' jirċievi xejn jekk ma jingħatalux minn fuq. Ebda ħaġa tajba, ebda barka li aħna ngawdu kotra ta' barkiet. Ġwanni hemmhekk jagħmilha ċara mad-dixxipli tiegħu illi ħadd ma jista' jirċievi xejn jekk ma jkunx mod lilu mismewwiet. Alla huwa s-sors allura huwa l-awtur tal-konverżjoni tagħna. Nkomplu naraw kif Alla ippjana u qiegħed iwettaq sabiex l-imħabba tiegħu lejna tkun espressa b'dan il-mod ta' bilħaq meraviljuż. Il-ħsieb tal-Alla dwarna ma bediex il-bieraħ. Beda fl-eternità. Daqskemm ilu jeżisti Alla, allura mill-eternità, daqshekk ieħor ilu jafna. U daqshekk ieħor ismijietna huma miktubin fuq il-ktib tal-ħajja. It-tieni tra Timotju, Pawlu, Timotju jfakru jgħidlu għalli Alla salvana u sejħilna b'sejħa qaddisa. Mhux minħabba l-opri tagħna. Mhux għax aħna tajnih xi permess bħalma min għalija fl-ignoranza tagħha għamlet dik il-persuna li qed tagħti permess lill-Alla biex ifejjaha. Jew nagħtu permess lill-Alla biex jaħfrinna d-nubietna għax imbagħad il-ħabel imbagħad vera jiskappa. Alla sejħilna b'sejħa qaddisa mhux minħabba l-opri tagħna, imma minħabba l-għan u l-grazzja tiegħu u mod għalilna fi Kristu Ġesu minn qabel ma beda żmien. Mhux minn qabel ma twelidt, minn qabel ma beda żmien. Meta aħna niġu konfrontati b'Alla, ir-realtà tal-Alla, Alla l-ħaj, l-uniku Alla ħaj u veru, Alla Trinità, il-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Il-moħħ tagħna huwa ċkejken wisq, biex aħna nifhmu jew nibdew nikkonoxxu kif mill-eternità Alla kellu din l-intenzjoni tiegħu illi iberikna permezz ta' Kristu Ġesu. Fatti fit-troħra tiegħu Pawli jgħid imbierek ikun Alla u missier Sidna Ġesu Kristu. Li fi Kristu Ġesu berikna b'kull barka spiritwal flimkien ta' smawiet. Bħalma għażilna fih qabel il-ħolqien tad-dinja sabiex inkunu qaddisin u blaħtija qudiemu fl-imħabba ippredestinana sabiex inkunu ulied adottivi skont l-intenzjoni tajba tar-rieda tiegħu. U allura il-ħaġa determinattiva, il-ħaġa li tiddeċiedi hija fidejja jew fidej Alla. Pawlu jsemmi l-intenzjoni tajba tal-volontà tiegħu. Hija rrieda ta' Alla li tiddetermina. U għandna faħruh li huwa hekk. Li kieku mhux hekk. Qatt ma nasal jiena biex noħlom aħseb wara biex indur leħ. Jien li jiena mwieled fid-dnub u fid-dnub nislitni ommi. Il-bina waħdu ma jidux li għandna. Imma meta bħalma Ġesu qal ħadd ma jiġi għandi jekk il-missier ma jiġbdux. Qegħdin naraw dik l-influenza tal-grazzja. Dik l-influenza potenti li Alla kapaċi jiġbed lejh in-nies. Ħalli jarfu fi Kristu Ġesu il-milja tal-ħnina tiegħu lejna. U allura Alla li beda il-pjan tiegħu mill-eternità. Fi żmien imbagħad xi darba matul ħajjitna. Tajjeb, Alla effettivament isejħilna. Alla iwaslinna b'xi mod jew ieħor, kmieni jew aktar tard f'ħajjitna, iwaslinna il-bxara tajba, l-aħbar, l-istorja dwar ibnu Ġesu illi twieled fostna, għex ħajja perfetta fostna, biex finalment jagħti ħajtu bħala riskat jew bħala ħlas
sabiex aħna nkunu liberati ħalli naqdu lilu. Alla fi żmien isejħilna. Rumani 8 vers 120 hawnhekk għandna dal-ħsieb trament tal-Apostlu Pawl. Fejn jibda biex jgħid li aħna nafu li Alla jaħdem kollox għal ġid ta' dawk li jħobbu l-Alla. Dawk li huma msejħin skont l-għan tiegħu. Dawk li huma li irċevew u Alla għamel din l-istedina tiegħu effettiva fil-qalb tagħhom. Li mhux biss semawha l-istedina, imma waslitilhom b'ċerta awtorità. Illi aħna ma stajniex ma nagħtux kasa. U allura l-għajnija. Dawk li kien jafhom minn qabel Alla ħabna minn qabel ma jeżistejna. Dawk li kien jafhom minn qabel Alla wkoll ippredestinhom. Jiġifieri diġà qata' t-triq u jaf x'inhu t-tmiem illi hemm imħejja għalina. Qabel destinazzjoni. Jekk jiena naqbad karozza tal-linja, tajjeb, skont in-numru tal-karozza tal-linja, nasal fit-tali raħal f'pajjiżna. Tajjeb, mela dik il-karozza għax għandha dak in-numru u nassumu li s-sewwieq ikun jaf x'inhu jagħmel, lan nirkibha jien diġà naf fejn se tasal. Dik hija destinazzjoni. Alla ippredestinhom jgħidilna hawnhekk sabiex ikunu ikkonformati jew jaqblu mal-immaġni ta' ibnu, ġifieri li jilħqu il-qdusija u l-qagħda aċċettabbli quddiem Alla bħalma ibnu Ġesu li Alla sejjaħlu dan u ibn maħbub li fih ruħi titaxxaq. Alla mela sejħilna il-għax konna ippredestinati. U l-min ippredestinhom ikompli jgħid il-dan ukoll sejħilhom, il-min sejjaħ ukoll iġġustifikhom, ġifi Alla iddikjarana ġusti bil-saħħa tal-mewt ta' Kristu. U lil-min iġġustifika, lil dawn ukoll igglorifika, ġifi wassal fit-tmiem. Pawlu qed jgħid hawnhekk igglorifika bħalli kieku għadna m'aħniex glorifikati, għadna qegħdin ngħixu f'ġisem dajjef li se jmut ukoll. Per Pawlu qed jgħid diġà glorifikana tant huwa l-lan tal-la tant huwa ċert u ma jistax ifalli illi Pawlu qed jgħid bħalli kieku diġà seħħ. U Pawlu qed jgħid tad-diskors il għaliex pastoralment jixtieq illi l-Kristjani ikunu mfarġa, ikunu inkoraġġiti. Ma jaħsbux qegħdin iperpru marrieħ bħal bandiera illi ma jfux se jsir minnhom. Pawlu poġġi quddiem għajnejna il-ċertezza tal-għan tal-Alla. Tajjeb? Issa, x'in niġu allura biex bħalma Alla ħatar jew ippredestina u Ġesu wkoll ħadem il-fidwa tagħna, għalna l-fidwa tagħna, issa rridu li din nirċievu il-benefiċċji ta' il-fidwa. Kif? F'xi żmien matul ħajjitna, naħseb il-parti kbira minnha kapaċi ngħidu jiena fit-tali sena, fit-tali perjodu niftakar il-konverżjoni tiegħi. U nista' nirrakkunta xi ġrali. Allura l-Ispiritu Santu hawnhekk illi jikkonvinċi lill-qalb tal-bniedem biex il-bniedem ma jibqax fit-triq il-wiesa, it-triq popolari, it-triq famuża però li tagħti għat-telfien. Imma jiddawwar sabiex jaqbad miexi fuq dik it-triq id-dejja li għalkemm hija ristretta u fija l-isfidi tagħha twassal għal ħajja. Alla permezz tal-Ispiritu Santu jatina illi aħna nduru lejh. Għatli 5 vers 31, l-Apostlu Pietru jgħid illi lil dan lil Ġesu ġifieri. Alla ollieħ fuq l-emenija tiegħu bħala rajjes, jew bħala prinċep, bħala l-ħakem fuqna u salvatur biex jagħti l-indiema lill-Iżrael u l-maħfra tad-nubiet. L-indiema hija parti mill-konverżjoni tagħna ġvera. Meta nitkellmu dwar konverżjoni din ngħidu fidi u indiema. Fidi u indiema li jaħdmu flimkien, abbinati flimkien ma tistax tisseparhom.
narfu d-differenza ta' bejnietom, però fejn hemm il-fidi hemm l-indiema, fejn hemm l-indiema żgur hemm il-fidi. Altrimenti waħda jew l-oħra mhumiex ġenwini. Pawlu Pietru qed jgħid hawnhekk illi Alla olla lil Ġesu fuq l-emenet tiegħu sabiex jagħti l-indiema. Jagħti l-indiema. Allura jien kif irnexxieli li nindem? Jien li tant kont nieħu pjaċir fid-dnub. U kont nixorbu, kont nieklu, kont tant niggustah. Kif dan li jiena nindem li jiena niċħad dik it-tip ta' ħajja? Illi jiena nistkarraha, ndur minnha. Alla jagħti lil Ġesu bħala rajjes tagħna jagħtih illi iwassalna l-indiema sabiex nirċievu wkoll il-maħfra tad-dnubiet. Apostlu Pawlu fil-Littra l-Kolossin għandu stqarrija qawwija ħafna fejn jgħid li Alla ħelisna. Notaw kull darba min hu li qiegħed jaħdem favur tagħna Alla. Alla ħelisna. Mid-dominju ta' dlam u trasferina għassaltna ta' ibnu l-maħbub li fiħanna l-fidwa il-maħfra ta' dnubiet. Kif irnexxieli mela li minn taħt it-tirannija u l-qerq tax-xitan minn bniedem illi ħsibni biex impaxxi il-passjonijiet baxxi u profani tiegħi illi dort lejn Alla. Kif irnexxieli? Pawlu qed jgħidilna hawnhekk u Alla li ħelisna, huwa Alla li trasferina, huwa Alla li tagħna il-maħfra tad-dnubiet. Wara dan, il-Bibja titkellem hekk għal skop wieħed biss. Għaliex aħna hemm bżonn nkunu umiljati u narfu illi quddiem Alla aħna isna trapp. Iżajja jgħid il-ġnus kollha huma qishom għabra fuq il-miżien u inqas mix-xejn. Inqas mix-xejn. Alla jrid ifakkarna minħabba l-gburija tagħna, minħabba li naħsbu li aħna xi gvernaturi li nagħtu l-permess mhux biss li xulxin ma lill-Alla wkoll. Nagħtu l-permess lill-Alla. Għajt ifakkarna. Min aħna li aħna meħudin mit-trab tal-art u li aħna xogħol idejh, kemm bħala ħolqien, kemm bħala provvidenza u kemm bħala fidwa. Is-salvazzjoni tagħna tiddependi fuq. U allura Alla jarrafna da kollu sabiex aħna niddikjaraw it-tifħir tiegħu. Sabiex aħna nfaħru lilu. Sabiex aħna narfu kemm ta' bilħaq aħna niddependu fuq. Alla għażel il-ħwejjeġ baxxi tad-dinja u l-ħwejjeġ mistmerra, saħansitra l-ħwejjeġ li mhumiex. Pawlu qed jgħid il-Korintin. Għallilu għandhom ħarsu li konfuskom. Intom, la intom gvernaturi, la intom politiċi, la intom professuri ta' xi suġġett tqil, kienu nies komuni, nies fora, il-sira, il-parti l-kbira minnhom għall-nas. Alla għażel saħansitra l-ħwejjeġ li mhumiex sabiex jinnulifika, sabiex iġiffi xejn il-ħwejjeġ li huma ħalli ebda bniedem ma jiftaħar qudiemu. Dak il-ftaħir illi jiena nagħti permess jew jiena għandi raja f'idejja u nagħmel li rrid jiena, din dinja l-ikbar ġennata li tista' tgħid. Quddiem Alla, huwa Alla illi imexxina, huwa Alla li jħarrikna, huwa Alla li iċaqlaqna, aħna fih ngħixu u nitħarku u għandna l-istess eżistenza tagħna. Aħna dipendenti fuq. Aħna ma ngħaddux mingħajru, Alla jgħaddi perfettament mingħajrha. Perfettament jgħaddi mingħajrha. Sabiex ebda bniedem ma jiftaħar qudiemu minħabba falla. Minħabba falla hija bl-azzjoni, bl-inizjattiva ta' Alla. Il-fatt li Alla ħadem favur tagħna minħabba falla li intom qegħdin fi Kristu Ġesu. Il-fatt li qegħdin issa bħal żarġuna bħal fera fid-dilja u allura sibna l-ħajja tagħna minħabba Kristu hija ħajja ta' Kristu fina. Bħalma qal l-Apostlu Pawlu jimsalab ma' Kristu ma' dawk li jinnejx. Mhux jien però huwa Kristu li jgħix fija. Huwa Kristu li jgħix fija. Il-ħajja tiegħi hija l-ħajja ta' Kristu fija. Waħdi minn xejn, jien waħdi hija zokk ta' dilja maqtuħ. Jista' jidher sabiħ bil-weraq ma jiswa xejn.
minħabba falla li jintom qegħdin fi Kristu Ġesu, li sar għalina erf mingħand Alla, ġustizzja, dusija u fidwa. X'sar għalina Kristu qudiem Alla? Kollox. Ibda. Erf, il-fatt li inti illuminat, imdawwal u wasalt biex dort lejh, dak l-erf Kristu tawlek. U l-erf tiegħek qudiem Alla, waħda. It-tieni ġustizzja. Il-fatt li inti l-qagħda tiegħek qudiem Alla aċċettak, Alla ddikjarak ġust, illiberat minn kull ħtija. Huwa minħabba Ġesu Kristu. Il-qdusija tiegħek qudiem Alla minħabba Ġesu Kristu. Imlibsin bis-sewwa tiegħu qudiem Alla. U fidwa. Qabel konna ivvizzjati. Issa Kristu qed jeħlisna. Qiegħed jilliberana sabiex naqduh mingħajr biża' il-jiem kollha ta' ħajjitna u saħansitra għall-eterna. Għaliex? Sabiex bħalma hu miktub min jiftaħar, ħajjiftaħar fil-mulej. Dan huwa l-Vanġelu illi kienu xandru l-Apostli u li aħna infusna illum ġurnata minkejja id-da kontra Alla li nisimgħu m'għandniex nistħu illi nxandru mingħajr tlaqliq, illi nagħtu s-seħħ lil Alla. F'Iżajja jgħid duru lejja u tkunu salvati truf kollha tal-art għax jien Alla u m'hemmx ieħor bħali, m'hemmx ieħor għajri. Rridu narfu allura il-xogħol tal-Ispiritu Santu fil-konverżjoni tagħna. Mingħajr il-ħidma misterjuża tal-Ispiritu Santu ma naslux biex aħna nduru lejn Alla. Alla jikkawża allura b'xi mod jew ieħor, xi darba jew oħra, skont il-provvidenza tajba u għarfa tiegħu jikkawża illi l-maħturin tiegħu jisimgħu il-bxara tajba dwar Ġesu Kristu. Jisimgħuha u għalkemm forsi għall-ewwel jopponuha, però qalbhom Alla irattaba, ir-rieda tagħhom Alla jibdilha sabiex jaraw f'Ġesu Kristu l-uniku tama għal ħajjithom. L-Evanġelu ġie għandkom Pawlu jfakkar il-Kolossin. Ġi xi ħaġa li tiġri din ilha tiġri minn żmien Żemżem u għadha tiġri sal-lum u aħna nfusna involuti filli narfu l-bxara tajba, ngħadduha lil ħadd ieħor. Irridu l-ħadd ieħor jisma' dwar Ġesu Kristu u x'ġara meta Ġesu miet fuq is-salib. Il-fatt li miet sabiex jiksbinna l-maħfra. Sabiex bil-qawmin tiegħu nkunu ġustifikati quddiem Alla. L-Evanġelu ġie għandkom, bħalma wkoll fid-dinja kollha qed jipproduċi l-frott u jikber. Kif qed jagħmel fostkom mill-jum li smajtuh u fimtu l-grazzja tal-Alla fil-verità. Tallimtuh mingħand Epafra, il-maħbub il-sir flimkien magħna li huwa Ministru fidil ta' Kristu għalikom. Fil-każ tal-Kolossin, waħda mill-bliet Griegi ta' dakinhar, tajjeb kien Epafra, ma tantx għandna informazzjoni fuq, però li kien ċandar tal-Evanġelju li kien għaddej tajjeb Ġesu. Fil-fatt illi ndenja, illi jikkomunika, jwassal il-Vanġelu lin-nies ta' madwar. U hemmhekk nibtet il-Knisja f'Kolossi. Għaliex? Għaliex l-Ispiritu Santu nqedda b'dan ir-raġel. Inqedda bih bħalma Pawlu qal aħna ġarar tal-fuħħar, ma aħna xejn. Ġarar tal-fuħħar, dajfa, bla preġju, tajjeb. Sabiex meta l-bniedem jikkonvert aħna ngħidu mhux jien. Alla ta' bil-ħaq inqedda bija, inqedda bix-xejn tiegħi, però l-qawwa fil-konverżjoni tal-bniedem hija dejjem il-qawwa tal-Alla. Li wassal l-Evanġelju u aktar minn hekk jillumina idawwa lill-qalb tal-bniedem biex jara fil-Evanġelju mhux sempliċi storja, huwa storja ċertament. Huwa storja. X'ġara żmien ilu waħda verġni jisimha Marija ħarġet ilha welda tiben li kien liben Alla li hija xi ħaġa perfetta u bil-mewt tiegħu kiseb il-fidwa tagħna l-bnedmin. U hija storja, però hija storja li fiha tifsira u totta għalina. U allura l-Ispiritu Santu jillumina, idawwalna ħalli nifhmu u napprezzaw il-ħwejjeġ illi Alla ħadem għannom
u għal-ġid tagħna. Fatt l-Apostlu Pawlu fil-Korintija jgħidilna aħna rċevejna mhux l-ispirtu tad-dinja. Kieku rċevejna l-ispirtu tad-dinja għadna naħsbuha bħal mentalità għamin tixel ta' xed television, television m'għadniex nara prattikament għaliex. Bla sens. Il-filosofija u il-mentalità bażwija, pagana prattikament, pagana, tan-nies li jippużaw bħala li jridu jgħalmu lill-poplu. Pawlu jgħid aħna ma rċevejniex l-Ispirtu tad-dinja, imma l-Ispirtu li hu mingħand Alla. Jekk irċevejna l-Ispirtu Santu, l-Ispirtu Santu ħajjalna l-ħwejjeġ talla. Il-ħwejjeġ talla. Sabiex nifhmu l-ħwejjeġ modi li lna b'xejn minn Alla. X'inha tagħna b'xejn minn Alla? Il-konversjoni tagħna, l-intima, il-fatt li aħna nemmnu fi Kristu, il-ħajja eterna, tiseb semmi. Ħwejjeġ modi li lna b'xejn minn Alla, modi b'xejn għaliex Kristu għamel tajjeb għalina, bħala s-sostitut tagħna x'vera. Li ma ħwejjeġ ukoll nitkellmu mhux bi kliem mgħallem mill-erf uman, imma bi kliem mgħallem mill-Ispirtu Santu nesprimu veritajiet spirituali bi kliem spirituali. Imma l-bniedem naturali, il-bniedem illi kif inhu mwieled bil-qawwa naturali tiegħu, bl-intelligenza tiegħu waħdu. Il-bniedem naturali ma jaċċettax il-ħwejjeġ tal-Ispirtu tagħna. Parret ma jaċċettahomx, ma jilqahomx, ma jridhomx. Mela aħna kif aħna li konna nies naturali bħal ħaddieħor, kif il-għajna għax irċevejna l-Ispirtu tagħna. L-Ispirtu tagħna daw lilna l-qalta, l-Ispirtu tagħna immotivana ħadem fina biex aħna nduru lejn Kristu u naraw fih propjament is-Salvatur adekwat, is-Salvatur perfett, l-uniku feddej bħalma qalu s-Samaritani issa nafu illi inti is-Salvatur tad-dinja. Imma aktar minn hekk huwa s-Salvatur tiegħi personali. Dan huwa x-xogħol tal-Ispirtu Santu. L-Ispirtu Santu li bl-operazzjoni effettiva tiegħu jinfluenza sal-irkejjen tal-persuna tagħna. Il-moħħ, il-kuxjenza, ir-ruħ, il-qalb, il-persuna tagħna sabiex minn nies li aħna Ġesu jgħid laħam insiru spirtu. Il-ħaġa mwilda mill-laħam laħam u l-ħaġa mwilda mill-ispirtu ispirtu. Ġwanni 3 vers 6. Kellna bżonn nifhmu x'qed jgħid Ġesu Kristu hawnhekk. Il-ħaġa mwilda mill-laħam bl-isforz personali tiegħek li inti laħam, li inti mwaqqaf id-dnub, ma tasal biss biex tagħmel affarijiet li mhumiex aċċettabbli quddiem Alla. Imma l-ħaġa mwilda mill-ispirtu ispirtu. Huwa l-Ispirtu li għatina l-ħajja. Bħalma naraw li għamel fil-każ ta' Lidja u x'vera. Hemm diversi illustrazzjonijiet ta' kif tiġri l-konverżjoni. Għandek il-mara, mara sinjura, mara li kellha ċerta reliġjożità wkoll u qiegħda fil-laqgħa tat-talb tan-nisa u Pawlu sħabu xandrulhom l-Evanġelju u Luqa jgħid il-qalb ta' din il-mulej fetaħ biex tisma' l-ħwejjeġ illi kien qed jgħid Pawlu. Il-qalb ta' din. U ġe allura mhux il-qalb tal-oħrajn, il-qalb ta' din. Is-sovranità ta' Alla li jagħmel li jogħġbu. Alla li aħna nħarsu lejh bħala s-sors ta' kull barka. Tal-laba. Midjunin bla saħħa. Nistgħu nħarsu lejh. Għal-fejqan, għal-maħfra, għal-ħajja eterna. Il-konverżjoni tagħna tiġri għaliex Alla permezz tal-Ispirtu is-Santu tiegħu. Jibdilna rrieda, waħda mir-rieda egoistika u prattikament mejta għal Alla. Jibdililna jagħmilna ħajja. Minn waħda ħażina, diżubbidjenti u ostinata jagħmililna tajba. Rieda obbedjenti, rieda li Alla kapaċi isawwara biex tiġi taqbel mar-rieda tiegħu. L-aħjar kif esprima ruħu ċertament f'din il-ħaġa tal-konverżjoni kien Ġeremija. Ġeremija
اللي kellu l-esperjenza qarsa, li minkejja li jagħmel omru żmien u jwissi lin-nies u jgħidulhom li Alla se jkollu jniżżel is-sawt tad-dixxiplina tiegħu fuqna. Minħabba l-idolatri, minħabba li tlaqnieh, minħabba li abbandonajnieh. U fatt jekk ġara. Ġeremija fix-xuħitu ra l-poplu Iżraelita jitkeċċa mill-pajjiż u jinġar lejn Babel. Ġeremija u ftit nies oħra baqgħu hemmhekk u eventwalment niżlu l-Eġittu. Ħerba sħiħa. Ġerusalem li kienet il-ġmiel tal-pajjiż. Il-ġmiel saret ħerba. L-edewwa kisruha, farkuha, it-tempju twaqqa. U Ġeremija qiegħed hemmhekk u jikteb ktieb ieħor barra semmih aħna nafu bħala il-biki jew l-lamentazzjonijiet ta' Ġeremija. Ġeremija ra l-belt meqruda. Il-poplu Alla sfaxxat. U fl-aħħar tal-ktieb tiegħu jgħid lil Alla talba qasira. Però talba sinifikanti. Dawwarna lejkom u lej. U aħna nduru, ġeddet jiemna bħal dari. F'sentenza waħda, Ġeremija ġabar dak li qedtilkom jien dalodu. Dawwarna lejk u aħna nduru. Iva, għana il-bniedem responsabbli. Aħna jonqos minna illi hemm bżonn nindur li Alla. Hemm bżonn u traċedja tkun jekk ma ndurux li Alla. Għax huwa l-ħajja tagħna. Però Ġeremija qed jarfu wkoll dawwarna lejk. Omu lej u aħna nduru. Il-qawwa, l-abbiltà, il-grazza tittiġi minn għandek. Daw li aħna daw fostna li diġà dorna li Alla u narfu l-lid satana tiegħu u l-kobor tal-ħnija tiegħu lejna. Ma jonqos li ma faħrux l-Alla. Faħru kontinwament. Ħalqna ma niftħuħx fit-talb u naħseb jiena spontanjament, regolarment, infaħru lill-Alla illi tħakasna. Bħalma Ġesu għaddej u diħel Ġeriko u waqfu il-Zakkew jgħidu nżel minn hemm Zakkew għax illum jeħtieġ il nidħol f'darek. Zakkew ma ġiex moħu bħalissa ħanati permess lil Ġesu biex jidħol f'dari. Ġesu qallu le jien illum jeħtieġ li nidħol f'darek. Zakkew minn bil-ferħ. Sobien ukoll għal ħtijietu. Dar fuq il-moja l-wara. Dak li sraqt jiena sena tieħ 4 darbiet lura l-foqra. U Ġesu qal ara. Tassew ngħidilkom il-salvazzjoni ġiet il-diddar għax dan ukoll huwa wild Abraham. Għalfejn salva Zakkarija għax Alla kien jafu minn qabel. Alla diġà kien jaf li huwa wild Abraham. U allura werriet tal-weda tal-maqfra tal-Alla. Affarijiet tremendi. Ma rridu nxappu il-moħħna fihom sabiex nibdew nirrealizzaw kemm hija kbira, kemm hija bla limiti, kemm hija bla fini il-ħnina tal-Alla lejna. Alla ma jibqax għaddej. Minna ma jtikasna, imma jieqaf isejħilna. Idawwarna lejh u aħna bil-ferħ nduru. Dawk fostna huma diġà konvertiti. Ħanfaħru lil Alla il għaliex għandu jirċievi minn għandna kull tifriru, glorja u ġieħu barka minħabba l-opra tiegħu. U allura wkoll rridu narfu li hemm bżonn ngħixu għall-konverżjoni tagħna. Ma nistgħux, ma naffordjawx inserħu fl-1980 niftakar kelli din l-esperjenza ta' konverżjoni. Illum qed tgħix ħajja konvertita dik l-importanti. Fl-aħħar mill-aħħar m'hemmx għalfejn tiftakar, sabiħ kieku, sabiħ tiftakar meta konvertejt, però forsi kollok memorja daqsxejn fjakka. Ma tiftakar, ma jimpurtax. Illum qed tgħix ħajja kkonvertita, qed tgħix ħajja fi qrubija mal-Alla, qiegħed tfittxu li taqdih, qiegħed tistrieħ f'Ġesu bħala s-Salvatur tiegħek, il-qajtu fil-ħajja tiegħek. Dik hija kwistjoni kollha. U allura
L-appell tiegħi huwa wieħed sempliċi. U l-appell tal-Apostlu Pawlu fejn jgħid Alla jgħid fi żmien li joġobni smajtek. Innu ta' fi żmien li joġob li smajtek. Ara, illum huwa jum is-salvazzjoni. Ara, illum huwa jum il-ħelsien. Jekk hemm xi ħadd fostna, għaw xi li ma nafhomx, illi forsi għadhom ma jafux jiġifieri tkun konvertit, illi tkun imdawwel illi attwalment irrikorrejt għandu, dort lejh, u sibt mingħand Alla ġenerożità, ħniena, tjieba, maħfra. Dur issa lejh. U ngħidlek għaliex naf illi Alla kapaċi jaħdem fil-qalb tal-bniedem. Dawwarna lejkom u lej. U aħna ndur. Amen.